Flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil, fl-attività fejn Silem Għawdex tkellmu 3 kelliema li qasmu l-ħsibijiet tagħhom dwar il-mit proposta tal-Partit Nazzjonalista għal Għawdex. Minkejja l-elezzjoni ġiet sena qabel, il-Partit Nazzjonalista kien ilu dawn l-aħħar 4 snin jipprepara il-programm elettorali fejn saħansitra tnediet il-konvenzjoni Idea Għawdex mill-Partit Nazzjonalista. L-Inġinier Simon Mizzi qal li l-Partit Nazzjonalista għandu idea ċara ta' xem bżonn għal poplu Għawċi. Il-President ta' Idea Għawdex qal li għax il-Partit Nazzjonalista iltaqa' u sema dak li jridu l-Għawċin, issa għandu fideħ l-aqwa manifest għal Gżira Għawċija. L-investiment, l-infrastruttura u l-familji huma ċentrali għal dan il-programm elettorali għal Għawdex. Għalhekk nistidinkom li issa fl-entużjażmu iva għandna programm elettorali, però morru d-dar u waqrawh u xtarruh u tifhmu li din hija l-aqwa viżjoni għal Għawdex. Grazzi. Il-qasam tat-turizmu f'Għawdex ukoll ġie indirizzat fl-attività politika fejn Mark Busuttil qal li dan l-ewwel programm elettorali speċifiku għal Għawdex jagħti kuraġġ kbir lill-Għawċin hekk kif il-Partit Nazzjonalista għaraf l-importanza ta' Għawdex u kif jista' jindirizza n-nuqqasijiet. Mark Busuttil qal li t-tibdil propost fil-Kostituzzjoni dwar ir-reġjonalità ta' Għawdex tgħin biex ikun hemm tmexxija aktar diretta. Is-settur tiegħek kif tafu il-turizmu u don nitkellmu fuq l-aċċessibilità, nitkellmu fuq il-link li hemm link bejn Malta u Għawdex, anke bejn Malta u barra minn Malta. Gozo Channel dal-aħħar snin tatna servizz tajjeb, però issa wasal iż-żmien illi inħarsu oltre u hemm il-Fast Ferry Service li nitkellmu fuq rajt fil-programm elettorali illi dan l-intenzjoni li jibda minnu fih, jibda probablement ftit wara l-elezzjoni jekk il-Partit Nazzjonalista jkun fil-gvern. F'din l-attività politika indirizzat lil folla preżenti wkoll l-avukat Nadja Vella fejn qalet li mill-proposti tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni ġenerali laqtuha bosta idejat li jittrattaw is-settur tal-familja. Bħal fost l-oħrajn is-servizz ta' childcare għal kulħadd, però ukoll indirizzat il-problema dwar l-isptar f'Għawdex. Jiena bħala Għawċija ma nistax ma nsemmix il-kwistjoni tal-isptar fejn jiena naħseb illi il-fatt li ma natajniex biżejjed informazzjoni dwar il-proċess tal-privatizzazzjoni għanqal ċertu dubji bħal pereżempju jekk is-servizz huwiex dak l-istess bħal Mater Dei, jekk ikolli bżonn sodda, insibx sodda, jekk in-nies se nitata l-istess livell ta' kura bħal pazjent illi jkun ħallas.